Rapport tal-Aġenzija Uffiċjali tal-Istatistika Ewropea, il-Eurostat, jindika li l-Maltin huma sodisfatti b'ħajjithom aktar mill-medja Ewropea. Fil-fatt, meta mistoqsijin dwar kemm iħossuhom sodisfatti bil-mod kif sejra ħajjithom fuq skala bejn 0 sa 10, il-medja tal-Maltin iġġudikaw livell għoli ta' 7.4. Dan meta l-medja Ewropea hija ta' 7.3. Imqabbel mal-2013, il-livell ta' sodisfazzjon bil-ħajja f'Malta tela minn 7.1 għal 7.4. titjib ta' 0.3. Dan huwa l-istess bħat titjib osservat madwar l-Unjoni Ewropea. L-inqas li huma sodisfatti b'ħajjithom huma l-Bulgari b'medja ta' 5.9 biss. L-aktar sodisfatti huma l-Finlandiżi b'7.8. Imma l-livell ta' sodisfazzjon naqas f'7 pajjiżi Ewropej fosthom il-Ġermanja, l-Iżvezja, l-Awstrija, l-Olanda, il-Lussemburgu, id-Danimarka u anke fil-Finlandja stess. Fi Franza ma ġiet irreġistrata l-ebda bidla fl-aħħar 10 snin. Ħarsa lejn il-livelli skont l-etajiet, iż-żgħażagħ Maltin baqgħu fil-livell għoli ta' sodisfazzjon ta' 7.6, kif baqgħet ukoll il-medja Ewropea. Kienu żgħażagħ Ġermaniżi, Daniżi, Irlandiżi, Olandiżi, Awstrijaċi, Pollakki, Finlandiżi u Żvediżi li reġistraw tnaqqis ta' sodisfazzjon bil-kwalità f'ħajjithom mill-2013. Bil-maqlub, l-anzjani Maltin fl-2023 kellhom livell ta' sodisfazzjon aħjar minn 10 snin qabel, bżieda minn 7.1 għal 7.3. Għadta pajjiżi raw ukoll tnaqqis hawnhekk. Fil-Ġermanja pereżempju, kien hemm tnaqqis minn 7.4 għal 6.8. Is-sodisfazzjon niżel ukoll fost l-anzjani Daniżi, Irlandiżi, Olandiżi u Żvediżi. Fost dawk ta' età bejn 25 u 64 sena ukoll kien hemm titjib f'Malta minn 7.1 fl-2013 għal 7.4 10 snin wara. Mhux l-istess seħħ fid-Danimarka, il-Ġermanja, il-Lussemburgu, l-Olanda, l-Awstrija, il-Finlandja u l-Iżvezja li kellhom tnaqqis.